Joseph Muscat iġġustifika l-eluf fuq eluf ta' euro li qed titħallas Deborah Schembri mill-awtoritajiet tal-gvern meta kien mistoqsi dwar dan f'konferenza tal-aħbarijiet ftit wara d-diskors tal-budget. Deborah Schembri ma telaġ fl-aħħar elezzjoni imma m'għaddix ħafna żmien qabel ġiet appuntata f'karigi f'żewġ awtoritajiet differenti, l-awtorità tal-artijiet u l-awtorità tal-ippjanar. Biss għall-kariga tagħha fl-awtorità tal-ippjanar, Deborah Schembri qed titħallas aktar minn 40,000 euro fis-sena. Meta kien mistoqsi mill-medja kif jiġġustifika li l-anzjani tiegħhom 2 euro fil-budget u li Deborah Schembri tiegħha eluf ta' euro f'aktar minn ġob wieħed, il-Prim Ministru ġġustifika u qal li m'hawnx aħjar minn Deborah Schembri għall-karigi li ntażlet għalihom. Kulħadd qed jitkellem ukoll fuq it-tliet teħluq li bihom il-gvern tiegħek. Qed jagħti tiegħek lil Deborah Schembri. Jiġifieri li tiegħek ġob wieħed forsi obbligat leja, kulħadd jifhem, ma li tiegħek it-tieni wieħed u t-tielet wieħed u l-pensjonanti tiegħhom 2 euro, naħseb li mhux daqstant ġustizza soċjali u dan huwa eżempju wieħed. Nixtieqek forsi tkellem il-poplu Maltu tispjegalhom dan it-tip ta' distribuzzjoni soċjali ta' Muscat Economics għaw min li sejjaħlu. Dr. Schembri kienet il-persuna illi iddraftijat il-liġi kemm dwar l-ippjanar, jew kienet involuta ħafna fil-liġi dwar l-ippjanar kif ukoll dwar il-lens, ġew żewġ liġijiet relattivament ġodda. If they're the best people to do the job, I will give them the job. F'dal-każ, Dr. Schembri kienet l-aħjar u hija l-aħjar persuna biex tagħmel dak il-ġob. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet saqsejna wkoll dwar ir-raġunijiet għaliex il-gvern reġal darb'oħra ma raħħasx il-prezzijiet tal-petrol u d-diesel u anke jekk il-prezzijiet f'Malta huma ogħla mill-medja tal-prezzijiet fil-pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea. U staqsejna wkoll għaliex il-bdiewa u s-sajjida ma semmew imkien fid-diskors tal-budget. Nies ma jagħmlux masters kuljum jew inkella ma jixtrux proprjetà kuljum, però l-petrol u d-diesel il-karozza jagħmluha darba darbtejn fil-ġimgħa. Ħafna nies qed jistaqsu għaliex ma raħħasx il-petrol u d-diesel. Dik l-ewwel mistoqsija u t-tieni mistoqsija issajjidha l-bdiewa ma jidhirli li semmew imkien fil-budget għaliex. L-ewwel nett fuq dak li għandu x'jaqsam mal-fuel naħseb in-nies jafu illi matul dan l-erba' snin kellna fost l-irħas prezzijiet u tnaqqis konsistenti fil-prezz tal-fuel illi qatt kien irreġistrat. Dwar il-mod kif il-gvern ma lissinx kelma waħda li hi waħda dwar il-bdiewa u s-sajjida, il-Prim Ministru qal li dawn diġà semmew fil-budget tas-sena li għaddiet u li l-gvern ma semmix li l-bdiewa u s-sajjida għax rid iżomm id-diskors tal-budget qasir. Żgur f'dak li jagħmel il-Ministru illum li ħadna konjezzjoni kritika konsistenti li kien ikollna il-diskors ta' tliet sigħat twil wis żammejna ma' satejn imma nassigurak li hemm ħafna miżuri li ħajtħablu waqt id-diskorsi li jsiru fil-Parlament dwar id-dibattiti parlamentari. Janik? Il-konferenza tal-aħbarijiet saret fi Pjazza Kastilja.